Bomba li tpoġġiet f'karozza ħallit vittma fl-ewwel qtil tas-sena 2017. Il-karozza tat-tip Opel splodiet bħal qormi quddiem il-kwartieri tal-Malta Post u l-vittma huwa Victor Kalleja, raġel ta' 65 sena mill-Ħamrun, magħruf bħala iċ-Ċipi. Kien għall-ħabta ta' 8 tal-ħadd filgħodu li l-bomba splodiet u ħasdet l-akwati. Il-vittma kien iċċertifikat mejjed fuq il-post u għalkemm il-pulizija m'għadhomux ma kkonfermaw sit il-karozza, ħadu ftit tal-ħin mhux ħażin qabel ikkonfermaw b'ċertezza l-identità tal-vittma. Dan minħabba l-ammont ta' ġrieħi li sofra bil-bomba li tpoġġiet fuq ġewwa tal-karozza tħalli effett qawwi. Il-vittma li kien iċċertifikat mejjed fuq il-post tinħareġ mill-karozza ftit tas-sigħat wara fejn ittieħed lejn il-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei. Fuq il-post issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, membri tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati ta' Malta u ambulanza biex jassistu għal xi ħin it-triq ingħalqet ta' traffiku. Sfida l-investigaturi kienet ix-xita li bdiet nieżla fejn il-pulizija kienet kostretta li tpoġġi tinda fuq il-karozza sabiex l-ebda traċċi ma jintilfu. L-investigaturi rridu wkoll jistabbilixxu li ma kienx hemm iktar splussiv. Din kienet waħda mir-raġunijiet għaliex il-ġurnalisti nżammu l-bogħod kemm jista' jkun. Intant bil-każ ġiet informata il-Maġistrat tal-Assa li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata u l-investigazzjoni timmexxija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u l-Pulizija tad-Distret għadhom għaddejjin. One News huwa informat li l-esplużjoni nqabdet filmati mill-kameras tas-sigurtà li hemm mal-bini tal-Malta Post li tinsab ftit pass il-bogħod minn fejn ħadet il-bomba. Dan ġie kkonfermat minn imkejjen qrib l-investigazzjoni li spjegaw kif filmat bħal dan jgħinsow biex wieħed jistabbilixxi id-dinamika ta' x'ġara. L-investigaturi mistennija jqabblu dan il-filmat ma' dawk ta' splużjonijiet oħra li saru is-sena l-oħra. Is-sena li għaddiet kien hemm 3 attentati fuq ħajjiet ta' persuni minn bombi li tpoġġew ma' jew ġewwa karozzi. L-ewwel waħda dik li ħallit persuna mejta wkoll kienet seħħet fl-ewwel xahar tas-sena propju fis-16 ta' Jannar tal-2016. F'Settembru mbagħad saret bomba oħra li ħadet fil-Marsa u ħallit persuna mweġġa gravi biex fl-aħħar ta' Ottubru negozjant minn San Pawl il-Baħar tħalla tal-post wara bomba f'karozza f'San Pawl il-Baħar.